Belt daqshekk urbanizzata bħalma hija dik ta' Taslima wieħed jistenna stil ta' ħajja differenti milli-soltu naraw fl-irħula. Linji sfużi huwa proġett ta' grupp ta' żgħażagħ li naqdu flimkien u sfidaw l-isterjotip marbut ma' Taslima. Iż-żgħażagħ investigaw iktar il-ħajja mis-soħbija f'din il-belt. Amalgamaw il-letteratura mal-fotografija ħalli joħorġu aktar fil-beraħ dak li l-pubbliku normalment ma jarax. Il-protagonisti ta' dan il-proġett huma residenti, in-nies li jmorru jixtru, it-turisti u dawk li jaħdmu f'Taslima. Ensil Ċevvaj ikkummentat dwar dak li qed jirriżulta. Allura dak li sibna Taslima kien pjuttost li ma tistennix li ħassib imma fil-verità jeżisti għax iseħħu kull imkien iseħħ fi kwalunkwe beltura ħaddieħor. Fost l-elementi li josservaw li normalment huma assoċjati mal-irħula kienu ħwejjeġ minn xurin barra galleriji u katużi ta' bini mitluqin. Raw ukoll kontrasti ta' bini antik ma' xogħol infrastrutturali ġdid. Il-fotografu ta' dan il-proġett David Grima spjeganna aktar l-irwol tal-fotografija. Bdejna minn street photography, morna f'Taslima, bdejna nosservaw x'qed jiġri u neħdu ritratti ta' x'qed nosservaw. Minn hemm bdejna noħolqu stejjer minn dawk ir-ritratti, iżda ma waqafniex hemm minn dawn l-istejjer ukoll bdejna noħorġu ritratti ġodda. Ara għandek ċiklu sieħ minn ritratti għal stejjer, imma mill-istejjer ukoll għandek ir-ritratti. Awtur ieħor Clifford Joe Zara fisser x'inhu l-iskop wara l-istejjer. Bażikament mir-ritratti mbagħad laqna minn dak li qed jidher ġo Taslima, minn dak li qed naraw fir-ritratti u ħloqna storja minn dak li rajna fir-ritratti, ġifieri maħniex qed nagħmlu rapportaġġ ta' x'seħħ dak il-ħin meta ħadna ritratti. Li qed nagħmlu li rajna x'ispirana minn dak ir-ritratt, x'hemm interessanti f'dak ir-ritratt u kif jista' joħloq storja li bażikament tista' sseħħ kemm f'Taslima kif ukoll kull imkien. Linji sfużi li hu finanzjat mill-Youth in Action Program u EUPA ilu għaddej għal dawn l-aħħar 6 xhur. F'Ottubru li ġej għandhom itellaw esebizzjoni fih dan it-Teatru Salesjan f'Taslima stess. Dakinhar huwa mistenni wkoll li jiġi ppubblikat ktejjeb dawn ir-ritratti u stejjer li ġew ispirati mill-ħajja f'Taslima.